Il-Kummissarju għadu ma jridx jirrispondi l-mistoqsijiet ta' One News dwar il-każ ta' Heri Vassallo għaliex qal li bħalissa hemm proċeduri l-qorti. Heri Vassallo, l-ex-chairman tal-Alternattiva Demokratika, kien ippreżentat b'żewġ mandati ta' arrest minħabba multi ta' vat mhux imħallsa propju lejliet l-elezzjoni ġenerali. Bord li għamel inkjesta interna dak iż-żmien kien iddikjara li l-mandati ta' arrest ħarġu minħabba serje ta' ċirkustanzi sfortunati. L-avukat Arthur Azzoppardi jispjega li l-liġi ta' tisseta biex tkun tista' ssir inkjesta interna. U tista' wkoll tingħata terms of reference mill-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja biex tinvestiga aġir partikolari. Ġifieri din hija ovvjament inkjesta mill-Bord tal-Pulizija taħt l dwar il-Pulizija. Il-bord li jikkonkluda li fil-każ ta' Heri Vassallo kien hemm qatt ta' ċirkustanzi sfortunati jaqa' taħt ir-responsabilità politika tal-Ministru Karm Mifsud Bonnici. Taħt il-liġi ta' Malta għandek żewġ liġijiet li jirregolaw l-opera tal-Pulizija li huma l-Code of Police Laws, il-Kapitlu 10 tal-liġijiet ta' Malta, u għandek ukoll l-att dwar il-Pulizija. Iż-żewġ liġijiet jagħtu poter lill-Kummissarju tal-Pulizija illi jista' jordna illi ssir investigazzjoni sabiex jara l-operat u l-aġir tal-membri tal-Korp tal-Pulizija kif kien. Id-Dipartiment tal-VAT qabel joħroġ mandat tar-arrest ilesti x-xogħol kollu biex imbagħad il-Pulizija kemm jippreżenta r-riferta tal-qorti lill-akkużat. Xi ħaġa li ma ġratx mill-ewwel għaliex skont il-bord tal-inkjesta, is-surġent kienet jistudja biex jilħaq spettur. Dan kollu wassal biex il-mandati tar-arrest kontra Heri Vassallo jinħarġu ftit sigħat biss qabel għalqet il-kampanja elettorali tal-aħħar elezzjoni ġenerali.